Il-Labor qed jagħmel 47 proposta għas-settur tas-saħħa, kważi nofshom irriċiklati jew ilhom imwiegħda uħud minnhom mill-2013. L-Isptar San Luqa, l-Isptar Caring Grek, l-espansjoni ta' Mater Dei, l-Isptar ġdid għas-saħħa mentali li issa se jkun biss unit, id-diġitalizzazzjoni tas-sistema tas-saħħa, il-mammograms għan-nisa li għandhom inqas minn 45 sena, l-screening għal kanċer tal-prostata, banek tad-dem, il-Mother and Child Unit, ir-rilokazzjoni tal-iskola medika u l-formularju tal-mediċini. Dawn huma biss ftit minn numru ta' proposti riċiklati jew li ilhom imwiegħda snin twal mill-Partit Laburista, meta wiegħed illi kellu jħalli settur tas-saħħa state of the art. F'manifest illi għandu aktar minn 200 paġna huma biss 47 il-proposti marbutin mas-settur tas-saħħa minn kważi 1000 proposta illi jagħmel il-Labor u li ħafna minnhom huma riċiklati. Minkejja dan, il-Labor qed jimbotta r-retorika li għandu kredibilità fis-settur tas-saħħa. Iżda l-manifest int Malta huwa xhieda ta' din is-suppost kredibilità. Tant illi l-Labor ilu 13-il sena jipproponi tibdil u rinnovar ta' Mater Dei, l-Isptar San Luqa u anka Caring Grek. 13-il sena ta' sptar iffullat u waiting lists illi ma jispiċċaw qatt. U wara 13-il sena l-awċin kull ma ġew allokati 9 proposti brabta mas settur tas-saħħa u li fihom għadhom qed jisimgħu bil-master plan li għandu jsir fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, proposta li reġgħet ġiet imwiegħda fil-manifest int Malta, sptar ġdid illi saħansitra ilu mwiegħed mill-2017. Intant dwar is-saħħa mentali, il-poplu reġa' ġie mwiegħed kampanja edukattiva, Crisis Resolution Home Treatment u anka taħriġ għall-employers u l-edukaturi, wedi illi ilna naraw snin twal.